Il-Partit Nazzjonalista qed jinterpreta ħażin is-suq tal-proprjetà għalet dan l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin meta rreferiet għal dak li ntqal mill-Partit Nazzjonalista dwar is-sistema l-ġdida ta' tassazzjoni fuq il-bejħ ta' proprjetà. Il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista qal li din qed toħloq inflazzjoni u abbuż. L-Assoċjazzjoni saħqet li l-kellima tal-Partit Nazzjonalista waslu għal din il-konklużjoni żbaljata mingħajr ma kkonsultaw mal-Assoċjazzjoni li tirrappreżenta l fuq minn 90% tal-kuntratturi u l-iżviluppaturi kollha ta' Malta. L-Assoċjazzjoni qalet li tkellmet mal-maġġoranza tal-membri tagħha inkluż aġenziji tal-proprjetà u dawn ukoll jaqblu mas-sistema l-ġdida. L-Assoċjazzjoni temmen li din is-sistema se tħalli effetti pożittivi fuq is-suq tal-proprjetà u se tgħin biex l-abużi jonqsu. Fi stqarrija l-Assoċjazzjoni qalet li għandu jkun hemm perjodu transitorju sakemm din it-taxxa tibda tapplika waħedha u saru wkoll xi suġġerimenti. Fost oħrajn l-Assoċjazzjoni talbet lill-Gvern biex jikkunsidra jnaqqas din ir-rata tat-taxxa ta' 8% għaliex temmen li b'hekk tkompli tikber l-attività fis-suq tal-proprjetà.